Għaliex taħsbu li l-Knisja tagħżel Vanġelu bħal dan illum fil-jum li fih nfakru l-konsagrazzjoni ta' dan it-tempju tal-katedral. Kieku jkollna niffilmjaw ix-xena li għadna kif smajna, jiena naħseb li m'għaddhomx iktar minn 30 sekonda. Domna ħafna iktar naqraw il-Vanġelu milli li kieku kellna naraw għas-seħħ qudiemna. Ma nafx innu tajtux, imma l-Evanġelista jagħmilha ċar li kollox sar bil-ġiri, bil-ħeffa. Ġesu kien dieħel u kien għaddej mit-toroq ta' Ġerusalemm. Zakkew kif jisma' li Ġesu kien dieħel Ġerusalemm imur jiġri qudiemi din l-Vanġelu. Kif jitla fuq is-siġra biex ikun jista' jara l-Ġesu. Kif Ġesu jasal taħt is-siġra lil Zakkew jgħidlu Zakkew qisha ħaffef inżel minn hemm. U l-Vanġel jgħidilna Zakkew bla telf ta' żmien qabeż minn fuq is-siġra niżel biex jiltaqa' ma' Ġesu. Daħal fid-dar, għamlu festa u x'ġara. Zakkew jinbidel mill-lejl għan-nar. Interessanti għax dan il-Vanġelu jurina ix-xewqa kbira li Alla għandu li jiltaqa' mal-bniedem. U wkoll il-vojt kbir li għandna aħna, il-post wiesa, il-wisa kbira li għandna fil-qalb tagħna biex inkunu nistgħu nilqgħu lil Alla. U dan hu l-iskop tal-Knisja tal-Ġebel. Id-dar ta' Alla, l-iskop tagħha hu illi Alla jsir tad-dar. Alla ħares id-dar ta' Alla tispiċċa bħala skop fiha nfisha. Għax titlef il-funzjoni tagħha. Aħna niġu hawn fid-dar ta' Alla biex nieħdu lil Alla magħna d-dar. Id-dar ta' Alla qiegħda hemm biex Alla jsir tad-dar. Kif ġrat l-istorja? Kif ġara dan kollu fil-ġraja li ħadna kif smajna fil-Vanġelu tal-lum? Ġesu jgħaddi minn Ġeriko, minn mar Iżrael jaf fejni u jaf il-karatteristiċi ta' din il-belt. Tinsab madwar 200 metru taħt il-livell tal-baħar, immaġinaw. Nistgħu nimmaġinawha belt taħt il-livell tal-baħar. Allura fid-depressjoni kbira tal-wied tal-Ġordan, sħana s-sena kollha. Fix-xitwa qisek qiegħed hemmhekk fir-rebbija. Tant illi il-Lot kellhom it-tieni dar mhux għas-sajf bħalna imma x-xitwa. Għax ix-xitwa qalila ta' Ġerusalemm saħansitra tinżel il-borra Ġerusalemm, issir timmitiga lilha nfisha timmitiga ruħha, issir ħafna possibbli li tgħix fiha meta tinżel Ġeriko. Ġeriko mbeda minn Ġerusalemm biss 27 kilometru, nofsija karozza. Imma billi Ġerusalemm qiegħda l fuq madwar 800 metru l fuq mill-livell tal-baħar, allura l-ksieħ jaħkem waqt li Ġerusalemm, waqt li Ġeriko hija belt illi fija tista' tgħix komdu anke fix-xitwa. Dan xi fisser? Dan ifisser illi kienet il-belt illi fija sa minn dejjem tradizzjonalment il-belt tal-immoralità, il-belt tad-divertiment, il-belt illi fija kellu l-kwartieri tax-xitwa tiegħu ir-Re Erodi u qablu slaten oħra. Hija waħda mill-eqdem bliet li jeżistu fid-dinja il-belt ta' Ġeriko. U allura Ġesu jidħol Ġeriko, Ġesu ma jibżax mid-dnub, Ġesu ma jibżax mill-immoralità. Ġesu jfittex dak li hu mitluf, Ġesu jfittix għan-naġa l-mitlufa, noqogħdu ftit attenti għax kultant jien aħna jkollna l-idea illi Alla ma jiflaħx għall-midneb, Alla ma jistax għall-midneb, le bil-maqlub. Alla u l-midneb huma kalamita ta' xulxejn. Il-midneb qiegħed ifittex sens f'ħajtu u Alla qiegħed ifittex li għatih dan is-sens. Ħafna drabi mmorru bl-idea aħna li min jgħix fl-immoralità, min jgħix fid-dnub huwa komdu, kuntent u nibdew ngħidu dak sewwa, dik sewwa, dak qatt ma jiġilu xejn, dik l-oħra qatt ma jkollha problemi. Mu veru xejn. Hija sensazzjoni totalment żbaljata li aħna nġorru fina. Kultant forsi jaffrotti x-xewqa li nagħmlu bħal dak jew bħal dik. Imma mu veru xejn, il-midneb hu bniedem li m'għandux kwiet. M'għandux kwiet. Bħal Zakkew, m'għandux kwiet. Interessanti l-Vanġelu tal-lum għax jgħidilna li Zakkew huwa mhux biss pubblikan imma kap tal-pubblikani.
Pubblikani kienu nies li kienu jieħdu l-kuntratt mar-Rumani biex ikunu jistgħu jiġbru t-taxxa, kienu jirbħuh il-kuntratt min joffri l-iktar flus lir-Rumani. U la darba jkunu taw is-somma tal-flus imwiegħda lir-Rumani, l-bqija dak li kien jirnexxilhom jakkwistaw ekstra, dak kien ikun il-paga tagħhom. Allura immaġinaw dawn il-pubblikani x'kienu jagħmlu. Kif kienu jisolħu lill-familji li magħhom kienu jiltaqgħu li tagħhom ridu jiġbru t-taxxi. Allura immaġinaw kif kienu jħarsu lejhom in-nies. Verament kienu meqjusin bħala midinbin pubbliċi, mhux biss dawn il-pubblikani kienu obbligati joffru sakrifiċċju lill-Allat għax kien mod ta' kif juru il-fedeltà tagħhom lejn l-Imperu Ruman. Allura kienu nies verament mhux biss imnizzin, skomunikati mill-komunità, imma diġà kundannati minn Alla f'din id-dinja fl-għajnejn tan-nies. U minkejja dan kollu dan il-pubblikan li kien il-kap tal-pubblikani, Zakkew, il-kelma Zakkew tfisser interessanti għax tfisser il-pur, l-innoċenti, il-kelma Zakkew. U dan il-pur, dan l-innoċenti ma kellux kwiet. Għax il-bniedem li jipprova jitla l-fuq, jitla fuq is-siġra kemm il-darba nippruvaw nitelgħu il-fuq, nitelgħu fuq is-sellum tal-flus, nitelgħu fuq is-sellum tal-popolarità, nitelgħu fuq is-sellum tal-pjaċiri, tad-divertiment. Wieħed irid jara li minnu s-sellum tiegħu dalgħodu. Dan il-bniedem li ma kellux kwiet, li prova jilħaq, prova jkun xi ħadd, prova jsib lilu nnifsu fil-flus, jispiċċa biex imur ifittex lil Ġesu. U fl-aħħar ifittex il-ferħ tiegħu, ifittex l-identità tiegħu, ifittex dak li tassew kellu bżonn fil-post fejn seta tassew isibu f'Ġesu. Ħafna drabi aħna nfittxu ħafna affarijiet li l-qalb tagħna tiddettalna, li l-qalb tagħna tixtieq, imma mhux fil-post fejn suppost insibu dak li qegħdin infittxu. U x'jagħmel Zakkew? Zakkew jitla' fuq is-siġra, jitla' l fuq għax kien qasir. Interessanti għax anki l-kelma li juża, l-aġġettiv li juża Salluqa biex jgħidilna kien qasir, mhux bil-fors kien qasir fiżikament, imma kien qasir miskejn f'moħħu f'qalbu. Bħal kull bniedem illi u xek minn għalih li ħajti jista' jagħmilha waħdu. U jarah Ġesu. Issa fis-siġra, interessanti għax Salluqa jgħidilna li ma kienet is-siġra. Hija siġra mimlija bil-weraq illi faċli ħafna titlef il-persuna li tkun fija. Faċli ħafna ma tarax minn hemm fuqha. Imma Ġesu jippikjah lil Zakkew, jinduna bih u mhux hekk biss imma jgħidlu b'ismu Zakkew, Zakkew. Kieku jkollna niġru ġirja mal-Vanġelu ta' Salluqa, nindunaw li Ġesu jgħid bisimhom biss. Jew l-iktar tafu lil min? Lil mitinbejn, jgħidilhom bisimhom. Irid joħloq relazzjoni intima magħhom. Irid joħloq relazzjoni sabiħa magħhom. Irid joħloq relazzjoni sabiħa miegħek ma' kull wieħed u kull waħda minna. Għax il-kol kemm aħna għandna d-dnub tagħna, il-kol kemm aħna osra b'xi mod, il-kol kemm aħna għandna s-sellum tagħna li rridu nitilgħu miegħu, il-kol kemm aħna. U Zakkew b'ħeffa kbira jinżel. Illum irrid noqgħod għandek. Jinżel u jilqa' lil Ġesu. U jilqgħu flimkien mal-midinbin l-oħra. U Ġesu jidħol fid-dar. Dan hu l-iskop tal-katedral, dan hu l-iskop ta' kull knisja li Ġesu jidħol fid-dar. Li jkolli post tal-Ġesu fid-dar, mhux biss bħala santa, mhux biss kurċifiss jew il-kelma l-iskrittura, imma fuq kollox fil-qalb tiegħi, fil-qalb tiegħi. Ġesu irid isir ħabib tiegħi. U x'jagħmel meta Zakkew jinduna li Ġesu tassew irid isir ħabib tiegħu, x'jiġri? Il-ħajja tiegħu tinqaleb ta' taħt fuq. U tista' tiġri lili, tista' tiġri lilek. Interessanti għaliex Salluqa f'mument minnhom fl-aħħar tal-Vanġelu jgħidilna li Ġesu jgħid li f'din id-dar daħlet is-salvazzjoni. Zakkew qam, imma aktar milli qam, Zakkew ġie mqajjem minn Ġesu. U Ġesu qiegħed jistenna lilna, lil kull wieħed u lil kull waħda minna. Niftħulu l-bieb tad-dar tagħna biex iqajjimna lilna l-koll. Fejn inħossni mal-art jien?
Bliema mod inħossni mal-art jien. Fejn nixtieq nitolbu jqajjimni lil Ġesu? Kif nixtieq nagħmillu wisa lil Ġesu f'qalbi biex inħallih ibiddilni, biex inħallih saħansitra ma ninkwetax iktar fuq dak li qabel kien jiddireġili ħajti. Immaġinaw x'bidla, x'konverżjoni. Zakkew qabel ħajtu kienet kollha orjentata, immotivata, ikkundizzjonata minn ħaġa waħda mill-flus. U meta sab lil Ġesu, dik l-iktar ħaġa li kienet għalih importanti, l-ankra tas-salvazzjoni, ma baqgħetx importanti. Saret inutli. U beda jqassam, beda jagħti. Ara taħsbu li kien kostrett li jagħti, assolutament le. Imma Zakkew dak li jagħmlu minn qalbu għaliex, għax fid-dar tiegħu, fil-qalb tiegħu daħlet is-salvazzjoni. Hekk jalla din il-festa tfakkarna li kull wieħed u kull waħda minna għandna mhux biss id-dritt imma dmejr li niċċelebraw fil-qalb tagħna l-anniversarju tal-Knisja tagħna, l-anniversarju tal-Katedral tagħna. Kull wieħed u kull waħda minna għandu dritt u dmejr li jiċċelebrah f'qalbu, li jiċċelebrah fil-familja tiegħu. Imbagħad dan il-ġebel jidher iktar sabiħ, dan il-ġebel ikollu iktar sens.